Bon de place komplimana il-Prim-Ministru tal-pajjiż Lawrence Gonzi. X'tat insaqsik ftit dwar l-immigrazzjoni illegali. Mela, problema tal-pajjiż, però inti dejjem sejħilha problema. Kemm iridu jiġu immigranti illegali f'dal pajjiż biex tajt għandna kriżi? Daw ħnet jaq grazzi tal ħadd ma jkun irid jiġi hawn jiġu hawn, jew għax ikunu se jerqu, jew għax ikunu f'diffikultà, jew għax jaħsbu li Malta hija sqallija u jiġu hawn minn għalihom li waslu sqallija, ġifieri l-verità, il-massa kbira ta' daw l-immigranti jkunu jridu jmorru. Però xorta jiġu hawn xorta problema. Imma n-numri li għandna llum aħna meta tara bejn wieħed u ieħor fdal-aħħar ħames snin ġew ma 10,000 ruħ. Baqgħu Malta li nafu bihom 5,000. Uħud minnhom batnihom lura, uħud minnhom sparixxew. M'għandna 5,000. 5,000 huma numru sostanzjali. In-numru li ġew is-sena li għaddiet bejn wieħed u ieħor 2,500 taka huwa viċin il-birth rate ta' pajjiżna. Dawn huma problemi sostanzjali, il-pajjiż ma jiflaħomx u allura aħna ninsistu li għandu jkollna l-appoġġ tal-Unjoni Ewropea, però mhux tal-Unjoni Ewropea biss kif għadna l-Segretarju Ġenerali. Għandna kriżi għale. Għanna situazzjoni ibsa, għanna situazzjoni diffiċli, għanna situazzjoni li titlob li aħna insibu l-għajnuna u solidarjetà tal-pajjiż kollha tal-madwar tal-Mediterran, speċjalment tal-Ewropa. Waħda mill-raġunijiet, mhux raġuni forsi prinċipali, però waħda mill-raġunijiet għalfejn għandna din il-problema kollha, li search and rescue area madwar Malta hija enormi. M'għandax taqsam xejn, bir-rispett kollu m'għandax taqsam xejn, jiena dal-argument ma naċċettax jekk ta' vera għandna search and rescue. Enormi. Ma s'għandux jasam. Għandna responsabilità xejn. Imma għandna kurutur wieħed u l-problema hija dak il-kurutur. Jiena jekk naqbad is-search and rescue nġibu daqshekk mhux xorta l-kurutur sa jeqbali il-kurutur ta' dajjes li jitilqu mill-kosta Libjana biex jaqsmu lejn sqallija. U allura issa jekk il-search and rescue, kieku l-search and rescue tiegħi iwassal sal-Amerika. X'differenza sa tagħmel? Bil-mod għandi għasa setik il-mistoqsija. Għaliex qed tirreaġixxi? Għaliex it-Taljani provaw. Ma nifhem ma-liberazzjoni. Għaliex it-Taljani provaw jagħmluna dal-argument. U weġibtek bl-istess ton li weġibt il-Berlusconi. Ekk, kellimtu hija. Però hemm raġuni għalfejn ma tridx iċċekken il-Research and Rescue. Għax issa jkun hemm iż-żejt, vera? Issa għallu le, anki dik m'għandax taqsam xejn. Ukoll? M'għandax taqsam xejn. Ara, jaħasra. Is-Search and Rescue tagħna jimxi sa Kreta. Imma jiena nista' mmur inħaffar ħdej Kreta. Is-Search and Rescue tagħna imiss il-Lampedusa. Imma jien issa mmur inħaffar, ejja kieku mmur inħaffar il-Lampedusa, joħorġu t-Taljani kontra tiegħi. Għax inkun fil-baħar territorjali tal-Lampedusa. Is-Search and Rescue m'għandax taqsam xejn maż-żejt. Hija spazju li l-pajjiż għandu d-dover li jikkoordina kull inizjattiva ta' salvataġġ għalhekk Search and Rescue, però jikkoordina il-pajjiż. Mela allura spjegħra li għaliex it-Taljani r-rappreżentant tagħhom fl-IMO jillobbija biex is-Search and Rescue area ta' Malta tiġkien. Għaliex huma qed jaraw fit-tul interessi oħrajn li jiena naraw ukoll fit-tul interessi oħrajn. Tajjeb li jistgħu jkunu marbutin mal-Flight Information Region, per eżempju. Li jistgħu jkunu marbuta mal-fatt li aħna nkunu nafu ħafna iżjed x'qed jiġri madwarna f'dal-baħar Mediterran li huma ta' interess nazzjonali kbar.